Il-Kumitat Permanenti għal Petizzjonijiet li riċentament kien iffurmat fil-Parlament Malti se jkun qed jiddiskuti l-ewwel petizzjoni tiegħu, petizzjoni ta' 27,000 firma li kienet ippreżentata lill-Speaker Angelo Farrugia minn deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Il-petizzjoni titlob li tinbidel il-liġi li rata liema tintbagħat 5 snin ħabs wara li tajret żewġ anzjani, wieħed minnhom saħansitra jitlef ħajtu. Id-deputat Luciano Busuttil li ppreżenta l-petizzjoni mad-deputat Antoine Grech qal li l-bidla mitluba tħalli aktar deskrizzjoni fidejn il-ġudikant li m'għandux ikun marbut b'minimu ta' sentenza kif seħ f'dan il-każ. Aħna qed ngħidu li hemm bżonn tinbidel il-liġi, ma tistax ikollok liġi daqshekk drakonjana li ma tagħtix ċans lil maġistrat li nkun qed jisma' jew l-imħallef illi juża diskrezzjoni tiegħu fejn jidħol speċjalment dawn it-tip ta' każijiet. F'dan il-każ qorti kienet marbuta b'idea li ovvjament tinfliġġi dik il-pjena minima ta' 5 snin. Fl-aħħar ġimgħat il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici diġà ħabbar emendi fil-liġi biex din il-liġi tinbidel bilan li tkun waħda li tagħti aktar diskrezzjoni lill-Maġistrat.